Iffaċċjat minn kriżi ġdida, il-Partit Nazzjonalista rid jivvinta storja ġdida u l-istrateġija kienet tas-soltu. Tibda Daphne Caruana Galizia, tkompli l-midja tal-Partit Nazzjonalista u eventwalment jidħol fiha il-kap Simon Busuttil. Din id-darba l-vittma kienu l-Prim Ministru u familtu u l-ġrajja marbuta mal-btala li għamel Dubai is-sena li għaddiet. Wara sena jallegaw li xi ħadd ieħor ħallas biex il-Prim Ministru u l-familja tiegħu marru vaganza Dubai, issa l-kap tal-Oppożizzjoni u l-partit tiegħu qed jammettu li kien il-Prim Ministru stess li ħallas għalihom kif turi rċevuta li qed jirreferu għaliha. Però qed jitkawżaw għaliex ħallas 11,000 euro. Issa Dr. Busuttil irid ikun jaf għaliex il-Prim Ministru għażel din iż-żjara għall-familja tiegħu u kif nefaq dawn il-flus għall-istqarrija tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Intqal li kif tixet l-irċevuta stess, il-Prim Ministru ħallas permezz tal-karta tal-kreditu tiegħu u matul is-sena li għaddiet għata dan il-kont mill-karta tiegħu permezz ta' tranzazzjonijiet bankarji rekordjati. Ikun tajjeb jekk bl-istess mod trasparenti il-kap tal-Oppożizzjoni jippubblika l-invoices folots li ordna li jinħarġu mill-kumpanija tiegħu biksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Dan huwa attentat id-disprat biex jippruvaw jevitaw li jippruvaw id-donazzjonijiet minn flus maħmuġin kif sejħilhom il-kap tal-Oppożizzjoni stess għall-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Kienu notat kif il-mod kif jagħmel il-politika l-kap tal-Oppożizzjoni huwa bla preċedent u bbażat biss fuq tfih ta' ħmieġ u tkompli toħroġ il-falsità kbira bejn dak li jitlob minn ħadd ieħor u dak illi jagħmelu.